L-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista minn kemm ilu fil-kariga Eriksburg kompli tiġi esposta dan hekk kif kontroversja ġdida xeħtet dawl f'dak li qed titqies bħala bidla fil-pożizzjoni fi proġett kontroversjali għal bini ta' blok ta' 22 appartament qrib it-tempji megalitiċi tal-ġgantija f'Għawdex. Fil-ħarġa tagħha ta' tnejn il-Gazzetta Times of Malta svelat kif Simon Mizzi, il-moħħ tal-kap Eriksburg u saħansitra s-Site Technical Officer ta' dan il-proġett. Dan l-iżvilupp qed iqajjem mistoqsijiet kbar dwar il-pożizzjoni attwali tal-Partit Nazzjonalista wara li 3 snin ilu taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech kien ħareġ qatt-tabla ħabel kontra fis-stqarrija mill-kelliema tiegħu dak iż-żmien responsabbli għall-kultura u l-ippjanar. Madankollu llum il-Partit Nazzjonalista taħt Eriksburg qed jgħid li l-proġett miexi skont ir-rakkomandazzjonijiet meħtieġa u għalhekk ma jarax il-ħtieġa li jintervjeni. Din kienet il-pożizzjoni espressa mill-kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Netanyahu Attard meta mistoqsi mit-Times. Biex jipprova jiġġustifika l-involviment tal-moħħ ta' Eriksburg, Attard sostna li Simon Mizzi ma jokkupax kariga uffiċjali fil-partit. Anke jekk jibqa' l-fatt li fost l-ewwel deċiżjonijiet li ħal-kap nazzjonalista minn dulaħaq kien li jaħtru bħala chairman tal-Leadership Office. Ix-xogħlijiet fuq il-proġett tal-ġgantija reġgħu twaqqgħu mill-awtorità għall-bini u l-kostruzzjoni l-BCA wara allegazzjonijiet li x-xogħol mhux qed isir skont il-pjani approvati. Mizzi qed jiġħad li kellu xi rwol biex jinfluwenza l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-proġett u stqar li kien ilu l-involut fl-iżvilupp sa mill-2021 fi żmien li skontu l-proġett kien għadu mhux kontroversjali. Bil-maqlub dokumenti uffiċjali juru li sa minn April tal-2021 koalizzjoni ta' sebaqdiet ambjentali Għawġin kienet diġà ħarġet kontra l-iżvilupp inklużi din l-art ħelwa u Għawdex fejn involut Luxide. Eriksburg isserva bl-istess sajt fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet u spiċċa remieħ eżatt wara meta ma ċediex is-siġġu tiegħu fuq it-13 distrett u waqt li kiser l-Istatut Nazzjonalista stess u ċaħħat l-ambjentalist milli jiġi elett floku. Sa dan it-tant dak tal-ġgantija mhuwiex l-uniku proġett li fih issemma Simon Mizzi. F'Settembru li għadda wkoll instab li kellu konnessjoni ma' żvilupp fir-Raba ta' Għawdex fejn binja ġarfet waqt xogħlijiet ta' kostruzzjoni u kellhom jiġu evakwati diversi familji.